ma nitkellmu kif nistgħu niffrankaw il-flus u nistaħlu nimgħu wkoll nitgħallmu ftit dawn it-teknoloġiji li jeżistu. Mara ħanibdew teknoloġija forsi mhux ħafna milkom rawa li jisimha heat pump. Infatti din hija ditta Stiebel Eltron li tuża sistema ta' heat pump biex issaħħan l-ilma. Mela biex nurikom hawnhekk għamilna setup biex aħna nittestjaw. Kif tafu f'gadgets aħna rridu naraw biex nemmnu. Ġifieri hawnhekk għandna sistema ta' geezer issa interessanti tkunu tafu li l-kelma geezer hija ditta kif ngħidu hoover għal vacuum cleaner, geezer hija ditta li aħna malti drajna imma proprja dan huwa boiler jew water heater. Hawnhekk għandna tank ta' 300 liters u ġodda l-heat pump hemm ukoll tank tal-ilma ta' 300 liters, aħna żammejna l-istess daqs tankiet. Hawnhekk qed naraw it-temperatura tal-ilma bħalissa kif inhi ddieħla mill-gvern. Hija bażikament kważi 18 degrees. It's l-juma. Dan mhux solar water heater. Issa tajdu ma kif jaħdem da. Jekk jina niftaħ hawnhekk, però ħafna wires, mela bażikament minn ġewwa da jaħdem l-istess sistema li taħdem fridge. Mela aħna l-fridge li għandna d-dar, jekk ħafna minnkom forsi rsaqtu l-fridge u mortu wara jekk tħossu ħafna sħana ħierġa. Il-fridge jaħdem biex jikessaħ u joħroġ l-sħana li hemm ġol fridge u jitfaw il-barra. Din is-sistema taħdem l-oppost. Qed tuża temperatura sħana li hemm ġol kamra, qed iddaħlu ġewwa ġol ilma u ssaħħan l-ilma u sabu b'din is-sistema hija ħames darbiet iktar effiċjenti minn water heater normali qed juża filament biex jisaħħan l-ilma. Issa aħna li għanamlu daw it-tankiet ħajtilgħu minn 18 degrees li hija temperatura li dieħla għal 55 degrees. Hawnhekk jekk jiena nimxiegħu għandna żewġ meters li huma markati, sa jiena ħalihu nota noħodha quddiemkom kif qegħdin in-numri bħalissa u mbagħad aħna ħanitilqu u niġġu lura u naraw. Ovvjament li l-ilma it-tnejn li huma jaslu sa 55 degrees u min ikkonsuma iktar dawl. Dinha għandna il-geezer, aħna nafuq bħala geezer li huwa water heater normali juża filament. U għawek għanna il-heat pump. Kif għawek, verrajtu għamilt nota jena, għandek 1.2 palissa jimmarka dal-meter u 12.9 qed jimmarka dal-meter. U kollox qed mitfi. Mal jena, issa ħan ixħal, u mbagħad nerġgħu niġu ftit iktar tard. Hemmhekk xagħlu it-tnejn li huma. Mela ħallejna 24 siegħa jgħaddu, ġejna biex naraw ir-riżultat finali. Mela qabel kienet 1.2, issa qiegħda 14.8, li jiġu 13.6. Mela issa ħnagħmlu naħa tal-heat pump, mela għandna palissa qed jimmarka 16.1 minus 12.9. Għandna differenza ta' 3.2. In-naħa tal-geezer hemm differenza li ikkonsmajna f'24 siegħa dejjem qed ngħidu 13.6 units. In-naħa tal-heat pump l-istess ammont ta' ħin, għax mhux hawnlin it-tnejn li huma, ikkonsmajnax differenza 3.2 units, kważi ħames darbit inqas. Issa aħna hawnhekk għandna it-termostats li qed juruna t-temperatura tal-ilma. Hawnhekk qed jimmarka jisu hekk 52-43 eżatt, u hawnhekk ukoll qed naraw dak 50 l-istess ħaġa, 52-53, ġifi t-temperatura eżatt l-istess. Ikkalkulajna li biex inti ġib flusek lura fuq l-investiment fuq heat pump għandek ftit iktar minn 3 snin, bejt li 3 snin u 4. U xi ħaġa żgħira wkoll li sirt naf li hija tajba wkoll jekk poġġuha fil-kamra fejn tkom tnixfu l-ħwejjeġ, tnixxilkom il-ħwejjeġ u kot neħħi u taqta' l-lum di ta' minn ġod dar. Ara lum kemm irnexxina naraw it-teknoloġija kif avvanzat biex aħna niffrankaw ħafna flus.